Insellimlek, jekk jogħġbok ivvota għal Emma, it-tifla ta' sħabi, il-premju biljetti għal Disneyland. L-istess messaġġ qed jistieden lin-nies jivvotaw għal Sonja. Iż-żewġ messaġġi mibgħuta ħafna drabi minn persuni fil-lista tal-kuntatti tiegħek jispiċċaw blink. Innassa, dawn huma fost l-aħħar minn sensiela ta' skems li l-korp tal-pulizija qed iwissi dwarhom biex il-pubbliku joqgħod b'sebgħinejn minnhom. Ma TVM News il-kuntestabbli Christian Bonello mit-taqsima ta' cybercrime tal-pulizija spjega li dawn il-messaġġi qed jintbagħtu l-aktar fuq WhatsApp. Bħalissa ħafna nies li qed jirċevu dawn il-links u hemm ħafna vittmi li qed jaqgħu għal dan it-tip ta' skemm. Jekk tirċievi xi offerta bombastika jew irbaħtu xi premju li ma tkunux ipparteċipajtu fih, huwa probabbli li huwa if it is too good to be true is probably fraud. X'jiġri jekk tafas il-link? Jekk jiftaħ xi link minn WhatsApp jew kwalinkwe social media application jista' jinfirex għal accounts oħra li jkun abbinat mal-account ta' social media. F'każ li tilħaq tafasha, x'għandek tagħmel? Importanti li waqfu l-activity sessions tagħhom u jinformaw lin-nies li ġew skemjati. Jekk hemm xi ħadd qed jaħseb li ġie hackjat jew inkella skemjat, hemm importanti li jagħmel rapport ġewwa repassa jew inkella jista' jagħmlu online ukoll fejn minn hemmhekk tibda l-investigazzjoni u jitolbu l-assistenza ta' sezzjoni rispettiva. L-appell tal-pulizija hu ċar. Importanti hemm li jirċievu xi links mingħand xi nies li jafu anke nies li ma jafuhomx, l-importanti li ma jiftħux dawn il-links. Il-kuntestabbli Bonello iċċara wkoll li klikk fuq links bħal dawn jagħtu aċċess għal konverzazzjonijiet u l-kuntatti li wieħed ikollu fuq il-mobile. B'xorti tajba sissa il-pulizija mhux jirriżultala li dawk li jafsuha fetħu beraħ l-aċċess b'mod awtomatiku għal kontijiet tal-bank fuq il-mobile. Il-periklu iżda hu li l-hackers jibdew jibgħatu messaġġi lil kuntatti tal-vittma biex jaddulhom xi flus.